jisimni sefara u naħdem senior agent fis-servizz.gov. Ix-xogħol jinvolvi nassisti n-nies fil-bżonijiet li jkollhom u l-ħtiġijiet li jiġu bihom għandna ta' kuljum. Jiġu għal ħafna servizzi varji, benefiċċji għat-tfal, pensjonijiet, benefiċċji tal-dawlu l-ilma, l-in-work benefit li qed jgħin ħafna l-ġenituri li huma fejn bieg. Hemm varjazzjoni kbira ta' benefiċċji fid-dipartiment tagħna. Dan u servizz pubbliku.